Inselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Llum programm li vera qiegħda imbirka fost reliġjużi, nistajbin, dejjem inkun imbirka f'dal programm, imma llum imbirka ħarira iktar għaliex fil-programm illum għandi lil Father Martin Mikallef, id-direttur tad-Dar tal-Providenza, għandi lil Evan Manġon li huwa resident tad-Dar tal-Providenza, ma mbagħad se nitkellmu li huwa atleta tal-Special Olympics li huwa bravo ħafna. Għandi l-Father Mario Attart li huwa maħbub ħafna, speċjalment dawk li jkunu l-isptar tal-onkoloġija, u lil David Muscat li ilu snin kbar mad-Dar tal-Providenza u li bħalissa għaddej bix-xogħol tal-play annwali li jtella ma' residenti tad-Dar tal-Providenza. Il-programm tal-lum, is-suġġett tiegħu huwa dwar il-persuni f'ħajjitna fosthom Father Martin, Father Mario, li jagħmlu d-differenza fil-komunità. U fil-fatt se nibda ftit bi klipp dwar l-effett illi tħallu intom fis-soċjetà. U ħanibda b'Father Mario, għandi dal-klipp għalik għaliex inti persuna, anka Father Mario, illi tagħmel ħafna ġid. Anke lin-nies li forsi ma jkunux qed ikellmuk jew taħseb li mhumiex qegħdin jisimgħuk, però mbagħad hemm nies li jaħdmu miegħek li wkoll tkun qed tolqtilhom qalbhom. Naraw il-klipp tal-messaġġ għal Father Mario Attart. Grazzi Father Mario ta' da snin kollha kemm inna nafuk, tal-ġid li għamilt, ta' kemm ferraħt pazjenti li jkunu għaddejjin f'żmien diffiċli u tal-parents u tat-tfal u kemm vera jħobbuk u japprezzaw ta' dak kollu li għamilt. Permezz dan il-video nixtieq ngħidulek grazzi dak kollu li għamilt mal-pazjenti, inna nafuk snin issa u tallimna ħafna minn għandek. Il-pazjenti u l-ġenituri anke meta nkunu qed nitkellmu magħhom juruna speċjalment meta jkunu waslu lejn l-aħħar il-pazjenti kemm tkun magħhom, kemm tkun qribhom u ta' dan napprezzawk ħafna. Grazzi tal-li ġibdilna l-Kristu ħaj ġewwa swali tagħna. Thank you. Xi ġimiel ta' kliem dawk kienu Reni Zerafa u Angel Kuxkeri minn Puttino Kersilhom jafuk snin twal. Inti ġib ħafna ġid bħalma jagħmel Father Martin issa nitkellmu miegħu wkoll. Fil-fatt persuna illi naf qaltli li kellha xi ħadd fil-familja li qiegħed imut u li d-dera tiegħek fis-swali għallu li tkollok da troli, nixtieq darba nkun miegħek, troli bil-mużika għaddejja sagra. U mingħajr ma tkun invażiv tferraħ in-nies u tagħti il-paċi. Xogħolok mhuwiex faċli, Father Mario. Xi tħoss meta tara dawn il-messaġġi għalik? Grazzi għal mulejli, l-għunet l-istudenti għadha l-programm Marija, grazzi mens ta' Reni u Angel għaliex vera għalija huma nies ta' kuraġġ li inkoraġġuni biex nibqa' għaddej, stajlhom żewġ magni tal-ajruplan u tant nies oħra li jgħinuni. Ifhem jien l-isptar li huwa avventura għax il-ħajja sptar Marija u l-koll għandna bżonn xulxin. Hemm minni tagħlaq ngħidlek ma mmurx hemmhekk biex ngħid jien naf kollox u ma jafu xejn. Naħseb għall-kontrarju, immur hemm biex nitgħallem għand il-pazjenti tagħna, il-familjari, l-istaff, kemm sabiħa l-ħajja u l-preżenza ta' Kristu fil-ħajja tagħmilha sabiħa. Jiena dak it-troll inħobbu għaliex ikun ma joqsu id-dem taż-żiemel li ma jidhirx u ħaġa nixtieq mhux qed nagħmel appell kieku f'dak it-troll jirnexxielna nagħmlu taħt forżajr bil-pastizzi u l-kafe jkun għal-komplet. Ek jonqos. Father Martin, intom ħbib, jiena lek ġibtkom flimkien u naf li meta inti kont rikoverat, Father Mario kien hemm għalik ukoll. Kien jiġi bedekni kuljum. Bl-ilma imbirek. Xarrabni. Hoppa xarrab il-nies, imma l-menu ferħek fl-istess waqt. Xtajdi fuq Father Mario u mbagħad xtajdi inti fuqu. Intom ħbieb taħdmu flimkien u naf jiena ninduna u nħoss ovvjament, kienu ta' narakom flimkien id-bissima tkun ġenwina ħafna, fraternali ħafna. Xtajdli fuqu anke speċjalment meta inti sfortunatament ftit ta' żmien ilu nasab ilu sentejn issa.
4 snin ilu. Laħwa. 4 snin meta inti wkoll kont rikoverat fl-isptar. X'tgħidli fuq Fader Mario l-ħidma tiegħu? Fader Mario sirt nafu l-ewwel darba meta kont diagnu raħal ġdid. Kellu naħseb l-ewwel professjoni. Eżatt, Martin. U kombinazzjoni billi kont raħal ġdid diagnu u mort għal dil professjoni. Mbagħad fis-snin ta' wara tafu mill-bot. Biex hekk, imma 4 snin ilu kif qed tajjeb inti kont rikoverat fis-sala tal-ħimotoloġija. L-ewwel darba għamilt 2 sessions ta' kemoterapija u għamilt ċar sħiħ hemmhekk. Kull jum kien jiġi jarani. Kull jum. Meta f'dak iż-żmien ħadd ma seta' jiġi jara l-pazjent minħabba l-COVID. 19 ma kienux qed jidħlu nies jaraw il-pazjenti. Kif kont ħossok tgħid għall-menu hawn xi ħadd jiġi jarak u jaħseb fik? All right. Fader Mario kont napprezza ħafna l-preżenza tiegħu kuljum. Jien kont inqaddes waħdi fil-kamra, imma hu xorta kien jiġi jarani kuljum. Però nista' ngħid li anke n-nurses u t-tobba kelli esperjenza sabiħa ħafna tagħhom. Illa għaliex qegħdin hemmhekk għall-pazjent il-ħin kollu u anke jidħlu biex jagħmlulek xi affarijiet li jkun hemm bżonn jagħmlulek, jgħodu jitkellmu miegħek, dik id-bissima tagħhom qabel joħorġu għandek bżonn xi ħaġa oħra. Hekk vera laqtitni dak l-aspett. Imma Fader Mario ovvjament kellna esperjenza sabiħa għaliex bil-COVID ma kienux qed isiru quddies fis-swali. U meta mort jien, qedlu nhar il-ħadd nagħmlu quddiesa fil-kurutur. U ftemna mal-enno, kienet esperjenza kommoventi ħafna. L-ewwel aħna ovvjament il-ħin kollu naraw il-pazjenti l-isptar u fid-djar tagħhom, imma hemmhekk tħossok vera wieħed minnhom għax ovvjament kont marit bħalhom. Fader Mario, x'tgħidli fuq Fader Martin, jintoġbuni t-tnejn għaliex dejjem tarakom bitbissima u tħosskom li hemm sens ta' paċi u fl-istess waqt imħabba li l-komunità. X'tgħidli fuq il-ħidma kbira tiegħu? Issa dalwaqt nitkellmu mevanta. Fader Martin inħobbu ħafna li nqisu bħala patri. Ġifieri. Patri fis-sens li huwa bniedem li aħna ngħixu f'komunità. Jien għandi kollezzjoni ta' patrijiet tad-dak. Eżatt. Ma kienx il-bot. Għandi kollezzjoni tal-patrijiet tad-dak, pupi u hekk. Issa ġifieri ok. Qisu bħala patri għaliex huwa bniedem illi tal-komunità jġib ħafna ferħ. Napprezza l-umiltà tiegħek, Fader Martin, iktar ħaġa importanti u kemm iġġib imħabba kull fejn tkun nirringrazzjak għax li l-mulej jagħmel ħafna ġidbik u niftakar anka naf li tħobb tiċċajta u napprezza però anka fiċ-ċajt tiegħek tagħti dik il-kelma ta' erf li nħossa ta' kumpanjani fil-ħajja tiegħi u napprezzak ħafna għax fil-ħajja tiegħi inti bniedem ta' kuraġġ. Qed naraw dar it-tratt. Dak x'kont qed tagħmlu hemm ngħiditku. Meta dak se nilu il-lonċjajt il-ktieb ċajtnu fuq l-ambone. Dak rridu dak il-ktieb ta' nsejt ngħidlek biex iġġiblu wieħed. Ija, skużani ma ġibtlek xi wieħed. Nabżax bżonn iġi għalih. U kien inni biex nikbu insomma u fl-aħħar wasal. Issa mbagħad nitkellmu fuq ukoll imma għandna l-Levan. Hawnhekk għandna atleta rebbieħ tal-midalji tal-Special Olympics. Evan, għajdli ftit inti resident fid-Dar tal-Providenza l-ewwel qabel ma nibdew. X'tgħidli fuq Fader Martin inti? Imma tħobbu? Nħobbu iva. U għaliex tħobbu? Għax jgħallimni il-fajiet kif iridniju. U jagħmellek il-ġid. U jagħmel il-ġid għalija. Għajdli ftit meta rbaħt il-medalji x'tagħmel inti fl-Special Olympics? Ħanuru wkoll ir-ritratti ta'. Għajdli ftit. Għandi 4 medalji. U daw l-4 medalji jiswi li għal-ġid għall-lawm nagħmel il-freestyle. Proset. Brest u bekk. Proset, u rnexxielek tirbaħ inti. U li kien nexxieli nirbaħa. U kif ħassejtek meta rajtek hawnhekk kemm inti kburi u bir-raġun bil-midalji f'idejk? Kif ħassejtek dak il-ħin? Dexa
kemm jien kont irbaħt il-medalji ispendjajt finnu it-tajjeb fuq il-lebes biex nidra jiena ġo lebes nibqa' nafas sakemm nirbaħ Kemm inti bravu. kemm iddumnejx. Proset messaċċet waslenna fil-programm, hej. Proset, U ħaġġuż. Kuraġġuż. Proset, tassew. Flaw. Kemm ilek fid-dar tal-Providenza? Inni Ilek 10 snin. Xi snin. U tħossok tajjeb? Iva. Tajjeb. Iva, Ma ħossni lissa, tajjeb. ħanaraw dax fil-mat żgħir ħafna, ta' għax konna naqra mqarbin illum aħna. Hemm messaġġ ħelu li naf li inti kellek x'taqsam miegħu. Ta' għal-Father Martin, ħanaraw flimkien. Hello, Father Martin, kif aħna? Ja sorpriża dal-għodu hawnhekk qed nagħmlulek din is-sorpriża biex ngħidulek grazzi ta' kull meta tagħmel magħna, hawnhekk speċjalment ma' residenti tad-Dar ta' Providenza qed tagħtihom saqaf fuq rashom ovvjament u qed tagħtihom dinjità wkoll. Palissa ninsabu fil-provi ta' Marċellino Hobson Beat u minn qalbna mill-ġdid nawgurawlek. Thank you. Kemm ma ħelu. Jaqbadni minni ta' jaqbadni l-bart veru. Kelli naqrajnuna kompliċi David kompilazzjoni sewwa. Meta tarom jiena naf u ħafna minnhom għax għal-grazzja tal-la b'xogħli kelli ċans li dej niġi qribkom u nagħmel ċertu stejjer. Meta tara dal-apprezzament u dil-ħlewwa tagħhom. Xi tħoss inti issa ra kemm ilek fid-Dar tal-Providenza, kemm ilek kollox? 16 sena. 16 sena għaddew diġà. Ifimni, la tkun tgħix hemmhekk magħhom. Isiru familja tiegħek u hekk. Allura l-ħbiberja mar-residenti hija xi ħaġa importanti għalija għax ishom ħuti biex ngħidu hekk. U kemm għandek illum residenti? Kollox fid-djar kollha tagħna għandna 115 persuna. 115 u issa mbagħad fl-aħħar nerġgħu nfakru għaliex intom tagħmlu maratona enormi fl-ewwel tas-sena wkoll. Però għandi l-David. David jiena dejjem hemm nafek u fil-fatt inti tistinka ħafna u taħdem ħafna biex tippromuovi x-xogħol li jsir. U nix inkun naf ix-xogħol tiegħek u x'fissret għalik fis-sens kif bidlitek id-Dar tal-Providenza. Il-residenti, kif bidluk? Fem, id-Dar ta' Providenza minn dejjem kienet tal-qalbi, ġifieri kien hemm żmien li bdejt naħdem hemmhekk u mbagħad tlaqt għamilt jisu 10 snin naħdem post ieħor u ġejt irritornajt lura d-Dar ta' Providenza. Ovvjament, ir-residenti minn dejjem hekk laqtuni li ġifieri jagħtuni ċertu sens ta' mħabba fl-istess ħin. Anki għalija personali, ġifiri nara s-sempliċità tagħhom pratikalment, tejni biex jiena anki fil-ħajja tiegħi personali ma naħux affarijiet bil-kbar, inkompli bis-sempliċità tiegħi pratikalment. U meta nara lilhom li huma ferħanin anki biftit affarijiet żgħar, hemmhekk jiena diġà nkun kuntent u nkompli l-ħajja tiegħi għaddej ma naqtax qalbi għax ngħid ifhem dawk bħali la ma qatawx qalbhom huma laqas ħanaqta' qalbi jiena. Fil-fatt, x'tirrimarka inti tafu l-Levan, dal-kliem sabiħ li qal li b'determinazzjoni jagħmel minn kollox b'kuraġġ biex jirbaħ. X'tgħidli fuq il-Levan? Sinjal ovvjament Ivan persuna kif qalu stess determinata, ġifieri jiena palissa għaddej daqsxejn ta' rehearsals miegħu qed jieħu semm ukoll din il-produzzjoni u Ivan huwa persuna illi jekk irid jasal x'imkien jasal. Jifieri kemm huwa fl-sports u anki f'dak il-każ huwa drama sewwa. Fil-fatt qed nara wara parti żejra mir-rehearsals il-provi li qed tagħmlu Marcellino xek. Hobson Beat, iva. Hobson Beat u xek. U dik ħatittella. Ħatittella il-ġimgħa li ġejja ġifieri nhar l-erba' u nhar Għajd-dati. l-erba' 18 u l-ħamis 19 ta' Diċembru. U fejn ħatittella? Seba' ta' filgħaxija din id-darba ħassir fid-Dar ta' Providenza stess. Kien hemm żmien illi l-residenti ħriġnihom barra mid-Dar ta' Providenza, pereżempju l-Istitut Kattoliku, tellajna 3 produzzjonijiet hemmhekk. Bdejna fl-ewwel darba li ġejt naħdem hemmhekk fader fl-2015 bil-musical Annie, u mbagħad komplejna bil-presepju tan-nannu,
Is-sena l-oħra għamilna minn ġo tal-ġeneral ġonnar u dis-sena ovvjament għal ġajna ritornajna l-ura l-Providenza. Maħan nistidnu anki l-pubbliku wkoll. Però jiena kemm il-darba segwejthom il-xogħlijiet li tagħmlu, hemm talent, ġifieri hemm uħud minnhom speċjalment tibda tgħid kemm huma kapaċi, ġifieri hemm talent artistiku fihom. U x'taħseb Evan bravi? Titħaq waqt il-rehearsal xi naqra. Għaxi isnijiet joħosni nieħu gost u nikompli magħhom u ħafna kifetajiet. Tuħu pjaċir u tagħmlu ħafna attivitajiet intom. Jiena onestament kull meta mmiss ma' xogħol li tagħmlu intom veru nħossni ċkejkna u fl-istess waqt veru nieħu pjaċir u nitgħallem. Veru nitgħallem, veru jiena meta ġejt għandkom pereżempju Fader Martin, mort f'dik il-kċina, rajt ir-residenti jaħdmu fil-kċina u rajt il-ħaddiema. U tara dik il-paċi barra li kell bnin li kellhom u wow, ħannejdlek tajna mbagħad kif inxom li kell tista' timmaġina għaż bdejt naħseb kien moħħni f'dik is-soppa u insomma kien ħafna affarijiet tajbin għaddejjin. Però Fader ilek 16-il sena hemmhekk u x'hekk. Ikun hemm momenti fejn tajt ma nixtieqx nibqa' jew inkella veru ma tixtieqx titlaq. Mistoqsija qribsa. Ovvjament ma naħsibx li ħanamel ħajti kollha hemmhekk. Jien nemmen li wara ċertu żmien bidla tkun tajba għal kulħadd. Però kuntent ħafna hemmhekk u qatt ma ħarrist lura ħanejtek. Hemmhekk għandek il-momenti sbieħ u momenti inqas sbieħ u niftakru fi żmien il-Covid ma kanx kien żmien sabiħ ħafna, tlifna waħda mir-residenti wkoll kien moment diffiċli. Imma mbagħad kellna momenti sbieħ bħal meta morna għand il-Papa. U kemm kienet sabiħa dik veru. Però inti issa narawha hawnhekk dan inti. Dak jien meta ġil Papa Giovanni Pawlu it-tieni l-ewwel darba f'Malta. Kont għandi seminarista, Owda. L-aħwa kemm kont żgħir, kemm kellek żmien hemmhekk? Kelli xi 20 jew 22 hekk xi ħaġa. L-aħwa, x'esperjenza dik. 1990. Però mbagħad rajt sew ġejt iltqajt miegħu il-Papa Giovanni Pawlu t-tieni jew mbagħad mal-Papa Giovanni Pawlu t-tieni l-unika darba li konna daqshekk close meta ġie Malta. Mbagħad ġieli rajtu f'xi udjenzi l-Vatikan u hekk. Imma mbagħad Papa Franġisku ltqajt miegħu xi darbtej jew tlieta. Proset. Opportunità Hemm ukoll mod personali. Forsi hemm ritratti, tieħu ritratti, inti vera tħobb ir-ritratti. Minn meta kont żgħir. U tuħodhom tajjeb ħafna tax. Nittama. Fil-fatt tarammu, meta fil-fatt immur biex infittex ritratti, nirringrazzjak għax tagħmel il-ħajja iktar faċli għax ritratti ta' kwalità tajba, jkunux bil-kamera professjonali. U meta jkollok l-attivitajiet niggustak bil-kamera imdendla, ux. Minn meta bdiet. Anki meta jkolli xi mamudija, qed nixtieq qed nieħu ritrattijiet. Tkun qed tqaddes, ġifieri tkun tixtieq. Ġifieri kieku jkollok ħajja oħra, tixtieq tkun fotografu wkoll? Part-time mela. Part-time. Fader Martin ħadli ritratt u jibqa' l-qalbi. Nikol il-bebbux. Is-sena l-oħra. Bak fil-birthday tal-lajnjulu, Mela, ħanibda dil-mistoqsija. Nista' nkun naf dik iċ-ċoqqa kemm tes affarijiet għandek hawn minn. Għalhekk għandi il-mobile u għandi wkoll. Imma anke l-aħħar dal-barirajtek għaddak x'għandu hemm. Ġifieri inti flok basket għandek kollox hawn din-naħa. Jiena kif taqbad tajt bħalma soldat immur għal-gwerra, eżempju naqra gofta, jkun imħejjib minn kollox. Jina nkollim kollox fuqi. Għax mbagħad ikollok il-famuż basket bis-santi, bis-santa tal-ħnina divina, x'dara jħobba għandna waħda hawnhekk. Sentenza. Sentenzi, kemm inti ħelu. Issa, nixtieq irreġjettella xi ftit ritratti maż-żwiemel. Daw din imħabba tiegħek għal maż-żwiemel. Għax fil-fatt anke l-ġurnal sportiv tagħna ta' żwiemel hemm ħafna ritratti tiegħu miegħek u jgħid li inti issegwi ħafna meta jkollok ċans. Għaliex tmur tara tliaq ta' żwiemel, għaliex tħobbhom daqshekk? Għaliex meta kont żgħar San Ġwan kellna faċċata tagħna żelmilhom hawnhekk
il-proprjetarji tal-Alcyon Trual, famuż żiemel Alcyon Trual li kien dak iż-żmien wieħed mill-aqwa żwiemel ta' Malta. Alcyon Trual? Trua. Trua. Da żiemel kien sabiħ wisq għax meta kienu il-bsuħa u bil-avar kien jiġi jisu żiemel ta' ġire. Kien żiemel Franċiż jiġri ħafna, kont imur remissa. Kunu jgħidu li kont żgħir itlob ħan jiġu l-ewwel. U meta kien jiġi l-ewwel jien kont ingawdex kienu jtuni naqra żgħira alkohol ukoll, insomma kont żgħir. Dak iż-żmien. Fader qed jinkixfu l-borom hawn. Dak Jinkixfu l-borom. Imma mbagħad bqajt meta dħalt patri sintendi ma bqajtx imur, però fl-2012 kif qalu tajba hawnhekk tal-barijiet kont mort u l-Marsa kienu dawruni dawra biż-żiemel Nobel Detellu madux maħna kien ħellu dak iż-żiemel u bqajt imur. U riżultat ta' dak il-mawra ġiet it-tazza ta' San Franġisk li għadha ssir sal-lum. U hawnhekk l-opportunità nsellem lilkom eżis tal-Marsa taż-żwiemel u qegħdin f'qalbi u nitlob għalikom bħalissa kulħadd jaf qiegħed l-onkoloġi inkun xogħol. Minix bħal dun Ma dekx tmur. Minix bħal dun George Preka nkum ġiex żewġ postijiet fi wieħed imma. Ġieli jkun ta' Imma insomma, imma meta l-mulej itini grazzja li nkun nista' mmur fost il-ġimgħa ikun hemm xi avveniment kbir darba li nkun nista' ta'. Imma tifhem fihom inti naħseb iż-żwiemel. Inħobbhom iva. Imma tifhem fihom ukoll. Ifhimni, nifhem fihom, jiġifieri milli nisma' li jgħidu huma. Imma għaliex ikunu msemmija bil-Franċiż, Għax pereżempju. ħafna minnhom Franċiżi, però ngħid esperjenza żgħira mingħajr mandum. Kenna żiemel dal-aħħar il-Marsa u l-proprjetarji tiegħu bdew ikellmuh da żiemel ma setax joqgħod, kont sejjer għall-qudies niftakar. U ma nafx ħassejt kien San Franġisk. Illi da żiemel inkellmu naqra bin-naqqa żgħira Franċis li naf. Tafu li beda jħares lejja vera ta' Fader Martin. Isu tifel ta' 6 snin. Xettlu mela. Le, jina kol ma għatlu biex juqot kwiet, għatlu li inti. Għajdilna bil-Franċiż ħanaraw forsi ngħixu ftit l-esperjenza. Jien kol ma għatlu jinnaf għatlu vous êtes un grand champion, vous êtes un grand cheval, insomma, eccetera. Bdejt faħru, inti champion. U da sejjeret bwidnew u da żiemel għatkwit. ċvina għamel mux parir ta' suġġerment il-ħuti ta' żwiemel. Meta żiemel ma joqgħodilkomx jkun Franċiż, kellmuh bil-Franċiż, jekk hu bl-Iżvediż ma nafx bl-Iżvediż. Imma jgħidu l-proprjetarju llum hawn il-Facebook jibgħatilkom xi frażi u rikordajilkom fuq il-WhatsApp u għajdu ilu għax joqgħod. Joqgħod għax iż-żiemel meta jisma' xi ħadd qed ikellmu bil-lingwa tiegħu. Joqgħod u niftakar dik nhar kelli funeral u f'bi update l-omelija u għaddi l-persuna li llum qiegħda tilmulej kienet persuna speċjali ħafna tallimna li bħal-istorja ta' żiemel. Il-bniedem jifhem lingwa waħda, il-lingwa tal-imħabba. U bil-lingwa tal-imħabba si xogħol jien ngħidu bit-Taljan. Tinħallem. Ħansasik mistoqsija diffiċli anke lilek, Fader Martin. Intom sfortunatament għalkemm nirringrazzjakom li dejjem bit-bissima u tferħu lin-nista madwarkom, però tiltaqgħu ma' ħafna niket. U inti uman ukoll. U meta titlef il-xi ħadd tażis li inti uman ukoll u fl-onkoloġija ta' xi ħadd ikun miet, jew xi ħadd li mhux fl-onkoloġija x'inti xorta tmur u tgħin fejn tista', jew tikteb poeżija. Ejja dik iva ta' jiena dal-programm għalhekk inħobbu Marija u ngħidlek proset u għamlu. Għax dal-programm qed nara l-kelma kuxjenza dan huwa programm tal-imħadda. Tal-imħadda meta npoġġu rasna fuq l-imħadda joħorġux vera il-feelings u hekk kollha bħal anke fil-fotografija. U inħobb iwa nikteb meta mrejt ingrazzja nikteb xi poeżija għax is-sentimenti sbiħtant jiena ta' 53 sena kważi tistgħu toħduh lottu jekk tridu jalla terpu. Qed nitgħallem li l-ħajja hija don imprezzabbli u kemm hu sabiħ li l-ħajja tkun iktar umana għax naqsmu dawn is-sentimenti. Jiena nħoss li mill-onkoloġi qed jallimni l-Ispirtu Santu għelmule għaw bżonn ta' ħafna ożza fl-imħabba Marija. U l-ożza fl-imħabba toħroġ b'daw l-affarijiet iż-żgħar kif għattuntom tbissima, ritratt sabiħ, ktieb, poeżija, jien nafajt li trid. Daw jagħmlu d-differenza, dawn huma id-dada
ma nsemmix il-ditta ovvjament, biex meta nieklu id-dixxi kollu dik il- Tom aħjar. Eżatt. Father Martin, inti wkoll sfortunatament imutulek nies ribtijak speċjalment residenti u ġili anki ħaddiema u anki familji tagħhom għax intom il-familja tagħkom hija kbira ħafna bil-familji wkoll ta' residenti. X'tagħmel biex tkun tista' taffi dik id-dbati jew tibqa' dej? Kif qed tajjeb inti niltaqgħu ma' daw is-sitwazzjonijiet, ovvjament jien kont parroċċi wkoll allura Taf iktar ikollok nies. ċertu ħbiberiji wkoll ngħidilhom dejjema. Mbagħad tiskopri li xi persuna li kont taf sew marida u forsi mietet. Dis-sena tlift il-missieri wkoll. Kellna ħaddiema anke din is-sena stess. Is-sena ta' qabel kellna xi tlieta li tlifna ħaddiema. Però nirringrazzja l-Alla li minkejja dik id-tbatija ta' dik is-sitwazzjoni imma dejjem nitgħallem xi ħaġa sabiħa minn dik il-persuna li tkun mietet. Proset. Mela, Father Martin, Evan, Father Mario u David, thank you, nirringrazzjakom minn qalbi li ġejtu l-programm hawn. Taf kif jaħrab, però qed nara l-Father Mario, ara ma ninsiex, jiena tlabtilek, diġi ġamilniha, tix tagħmluha flimkien. Ejwa Martin. Nixtieq li għandi lilkom it-tnejn birku l-udjenza ta' kuxjenza u l-kull min qed jara biex għal-ħajja aħjar. Fajjar, mulej, nirringrazzjawk li f'dar program għalmenu li għallimtni ħaġa waħda li jiena minix waħdi, li jiena għandi familja, li jiena għandi daw in-nies kollha hekk ta' rigal għalija u ta' kuraġġ. Mulej dil-barka ġib ħafna mħabba u min qed iħossu waħdu weħida tihom li mħabba tiegħek ħajħossuhom maħbubin u apprezzati. Father Martin, Jien nixtieq nitlob il-mulej biex din is-sena li ġejja nkomplu ngħixu iktar f'armonija bejnietna, napprezzaw iktar il-xulxin, ninsew id-differenzi, nismaw il-xulxin indaqs u nippruvaw nkunu ta' ġid għal ħadd ieħor. u l-bambirek jekk joġbok, Iva, għax Father Mario bejjem jimxi mhux b'dik xejdula dik, xejdula dak L-asperger. l-asperges, pero tiegħi naqra ġdita la Franċeż. Eżek, naqra ta' Jiena nista' ngħid ukoll li din iċ-ċoqqa hija ċoqqa ta' James Bond. Berikna u nagħlqu Berikna l-programm. mulej fisem tal-Missieru tal-Iven u tal-Ispirtu Santu. Amen. U b'dik il-barka vera moderna minn Father Mario għattart nirringrazzjahom ħafna li sabu ftit ħin, Father Martin, Evan, Father Mario u David, nawguralkom għal dejjem aktar ħidma ta' ġid. Dan huwa kuxjenza llum kien programm naqra differenti ma veru kont għal-qalbi llum ħafna ħafna. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla grazzi lil crew kollu tal-istudio u dak fil-Kamra tal-Kontroll u lid-Direttur Lizio Farrugia. Segwu wkoll fuq Kuxjenza Facebook u Instagram. Nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla u grazzi.